Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Gigi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Kemmi tajba. Hello tfal, skużawni ta' imma qabadni naqra ġuħ bejn ikla oħra u allura qed nieħu frotta bnina biex niftehmu qed niekol snack. Jew bil-Malti tgħid illi qed innaqqar xi ħaġa żgħira. Eżempju tfal, ġieli ġejtu lura mill-iskola l-ħabta ta' 3 ta' war nofsinhar u jkollok xi ħarira ġuħ u tkunu xi ftit tajjenin ukoll. Dak huwa mument tajjeb għal xi ftit tnaqqir. Ħafna drabi meta jkollna dan il-ġuħ żgħir moħħna jgħidilna murħu ċikkulata, murħu pakkett chips. Imma dawk mhumiex snacks tajbin, dak huma ħelu. Tajjeb li l-ħelu nieħduh bħala deżerta u nieħdu ammont żgħir. Snack tajjeb irid jagħtina ftit saħħa sakemm jasal il-ħin tal-pranzu, jiġifieri l-ikla ta' filgħaxija. Pereżempju, jien iddeċidejt illi nieħu din naqra banana biex iżommuni għall-ikla tal-lejla. U kemmi tajba. Gigi għadu kif spiċċa logħba futbol ma' sħabu. Mejjed bil-ġuħ. Zaqqu qed tagħmel grrr grrr. Qed jiftaħ il-friġġ. Ġewwa hemm ħafna affarijiet. Hemm brokkoli nej. Uff le. Hemm basla. Le. Hemm ftit ġobon imqatta. U le. Uff, m'hawn xejn lest. Qed jaħseb Gigi. Imma mbagħad, fuq l-iskaffa ta' fuq, hemm biċċa ċikkulata kbira, imgeżbra f'karta tleq. Għajni Gigi jixelu bħal żewġ bozzots. ċikkulata! Jajja Gigi, jibda jixxabbad biex jilħaq iċ-ċikkulata. Gigi, tgħid baba bleħen kalm, x'qed tagħmel? Għandi l-ġuħ baba, għandi bżonn xi ħaġa x'innaqqar. Jgħid Gigi. Baba tħares lejn iċ-ċikkulata. Din mhix snack Gigi, dan ħelu. Iċ-ċikkulata nikluha bħala deżerta wara l-ikel u kultant biss. Gigi jidher diżappuntat. Mela x'nista' niekol? Fil-friġġ m'hemm xejn tajjeb jew lest? Baba titħab. M'hemm xejn. Ejja nħarsu sew. Toħroġ ħjara friska u ħadra u toħroġ biċċa ġobon. Baba tqatta l-ħjara roti roti. Imbagħad tqatta l-ġobon kubi żgħar. Qed tpoġġihom fuq platt u tagħmilhom qishom wiċċ. Żewġ roti ħjar għall-għajnejn u biċċa ġobon għall-imnieħer. Ara, tgħid baba, snack frisk, kiesaħ u tajjeb għas-saħħa. Gigi kiel il-platt kollu u issa jħossu mimli enerġija. Grazzi baba, jgħid Gigi. Nieħdu snack meta jkollna ftit ġuħ bejn ikla oħra. Nistgħu nnaqqru xi frotta. Nistgħu nnaqqru xi gallettini bil-ġobon. Tridu taraw x'ħansajru llum? Ejjew miegħi. Tadam, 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 tadam u ħass. Ftit karotti u fażola naqra melħu bżar. Tadam, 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 tadam u ħass. Ftit pitravi basla riqa naqra lew suħjar. Żgur li ntejbu il-ġurnata meta nagħmlu insalata tejna ħalli nsiru kbar. Isa, kolħadd flimkien.
tadam, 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 tadam u ħass. Ftit karotti u fażola naqra melħu bżar. Tadam, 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 tadam u ħass. Ftit pitravi basla riqa naqra lew suħjar. Żgur li ntejbu il-ġurnata meta namlu insalata tejna ħalli nsiru kbar. Tfal, Zizi kienet qed tagħmel ix-xogħol tal-iskola dwar l-ikel u tħawdet xi ftit. Għandha dawn ir-ritratti differenti ta' ikel u trid poġġihom fil-kolonna tajba. Hemm 3 kolonni differenti: snacks, deżerta u ikla kbira. Tridu ngħinuha? Iva, mela tlaqna. L-ewwel ritratt huwa ta' burger. Tafu fejn irid imur? Dak tajjeb biex jaqtalek il-ġuħ għal ammont ta' ħin twil. Mhux hekk? Mela naħseb irid imur taħt il-kolonna tal-ikla kbira. Taqblu? Iva, proset! Zizi missa tara fejn għandhom jaqgħu il-frawli, dawk tajbin. Fejn taħsbu li jmorru tfal? Taħt ikla kbira? Le, dawk perfetti għal snack żgħir u ħelwin ukoll. Arissa, imissi chicken nuggets. Dawk tajbin żgur, tħobbhom Zizi? Tejt, tajbin bħala snack dawn? Le, dawk tajbin biex timla zaqqek sew. Mela allura imorru taħt il-kolonna tal-ikla kbira. Kemm intom bravi tfal. L-aħħar waħda. Għandna ritratt ta' ftit karrotti mqatta u xi dib tajjeb għal magħhom għal xi ftit toma. Fejn imorru tfal? Fil-kolonna tal-snacks. Ekku, proset tfal. Lestit ix-xogħol tal-iskola Zizi. Grazzi għalikom. Ftakru tfal, meta jkollna dak il-ġuħ żgħir, irridu niklu xi ħaġa li tina l-enerġija biex inkunu nistgħu nibqgħu nilagħbu. Għaliex ma tagħmlux lista mal-mama jew il-papa? Lista ta' snacks tajba illi tixtiequ ssibu fil-friġġ. Forsi yogurt, jew karrotti, jew banana bħalma kelli jien. Għaliex hekk meta tiftaħ il-friġġ, issib xi ħaġa tajba mill-ewwel. Narawkom għall-avventura li jmiss. Ciao, ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera